Fid-dinja hawn madwar 8,000 kondizzjoni differenti ta' mart rari. Fl-Ewropa hawn madwar 30 miljun persuna li għandhom mart rari. Madwar 30,000 minnhom jinsabu f'Malta. B'22% tal-persuni fl-Ewropa qed isofru minn xi forma ta' kanċer meqjus rari. Il-Parlament ta' Malta taħt it-tmexxija tal-Speaker Angelo Farrugia se jkun qed jagħti s-sapport tiegħu biex tinħoloq aktar kuxjenza dwar dan il-mart. Ta' meta t-tlieta filgħodu tnediet kampanja mill-Alleanza Nazzjonali għal persuni b'mart rari. Fid-diskors tiegħu waqt it-tnedija l-Speaker saħaq li l-Parlament jemmen f'attivitajiet li jkabbru l-għarfien u saħaq li s-solidarjetà trid tkun b'saħħitha mhux biss mal-pazjenti imma trid ukoll tingħata għajnuna lill-familji tagħhom fejn fakkar kif il-qalb tal-poplu hija tassew sensittiva l-ħtiġijiet tal-morda u l-familji tagħhom. Angelo Farrugia appella biex inkunu iktar sensittivi għaliex qudiemna jista' jkollna persuni li jidhru li qed jgħixu ħajja normali iżda jkollhom diffikultajiet li ma jidhrux. Min-naħa tiegħu, il-kelliem tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa Stephen Spiteri saħaq li minħabba ċokon ta' pajjiżna il-mart rari f'Malta jitqis iktar rari u għandna l-obbligu li lil dawn in-nies ma ninsewhomx. Id-Deputat Nazzjonalista appella għal aktar support fil-ħidma tal-NGOs biex titjieb il-ħajja ta' nies li għandhom mart rari u biex jingħataw aktar fondi għal riċerka u innovazzjoni. Stephen Spiteri saħaq fuq l-importanza li dawn il-persuni jkunu integrati fis-soċjetà biex il-ħajja soċjali tagħhom timxi l qudiem. Din kienet indirizzata wkoll mill-virologu Chris Barbara li saħaq kif persuna minn kull 2000 għandha mart rari u qed tokrob għall-għajnuna. Chris Barbara saħaq li hemm bżonn ta' pjan holistiku, azzjoni immedjata u li nkunu ta' spalla għal persuni li jsofru minn mart rari.